B'investiment ta' €1,200,000 li ġejjin minn fondi Ewropej tnidew żewġ programmi straordinarji tal-Erasmus Plus b'rispons għall-isfidi esperjenzati fis-setturi tal-edukazzjoni u ż-żgħażagħ minħabba l-pandemija. L-uffiċjal kap eżekuttiv u koordinatur nazzjonali tal-Erasmus Plus, Joseph Schembri, spjega kif l-ewwel sejħa hija miftuħa l-iskejjel f'livelli vari u se tkun qed tappoġġja proġetti li jikkontribwixxu għall-edukazzjoni diġitali sabiex itaffu mill-impatt tal-pandemija. Filwaqt li t-tieni sejħa tiffoka fuq l-iżvilupp tal-ħiliet u l-inklużjoni soċjali permezz tal-kreattività u l-arti. Prattikament nafu illi kellek ħafna diffikultajiet fejn wieħed jidħol biex jaqleb minn talim fiżiku għal talim online u allura l-Unjoni Ewropea ħassiet illi eventwalment għandha toħroġ proprju sejħa biex tiddirizza l-ixu ta' digitalization. Waqt li ġew imħabbra daw iż-żewġ skemi, is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej, Stefan Trinzo Azzoppardi, għal kif permessa din l-iskema mument ta' sfida se jdur f'opportunità. Qegħdin inniedu żewġ sejħiet li permezz tagħhom se jkun hemm għad-dispożizzjoni għal diversi proġetti is-somma ta' mhux inqas minn €1.2 miljun. Dawn il-fondi jmorru oltre dak li kellna l-pakkett għal żmien finanzjarju 2014-2020. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima għal kif daw is-sejħiet se jagħtu opportunità liż-żgħażagħ biex jaqdu l-edukazzjoni tagħhom mal-aspett kulturali u kreattiv. Sepp illi huwa importanti li nagħtu dawn it-tip ta' opportunitajiet li żgħażagħ tagħna sabiex ikollhom aċċessibilità sabiex ikunu anke jista' jiġi rikonoxxut ix-xogħol kreattiv tagħhom u dan kollu sabiex proprju nassiguraw li ż-żgħażagħ kollhom l-għodda neċessarji. Dawn is-sejħiet jalqu fid-29 ta' Ottubru f'nofsinhar.